Hekk kif il-ħamis filgħaxija bdew iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Imnarja, diversi organizzaturi għamlu dan l-istess jum jippreparaw għal dan il-jum fil-Buskett. Ta' kull sena l-festival ikun ikkaratterizzat minn mużika folkloristika u wirjiet agrarji, fost ikel u xorb tradizzjonali fejn il-platt ewlieni jkun l-istuffat tal-fenek. Ta' kull sena l-Imnarja tilqa' mal-eluf ta' nies, kemm Maltin u barranin. Il-preparazzjonijiet jibdew minn xhur qabel filwaqt li ġimagħtejn qabel jibdew il-preparazzjonijiet ġewwa l-Buskett innifsu. Tkellimna ma' wieħed mill-koordinaturi, Rej Attart, li qalilna dwar il-ħidma tagħhom. Min Jannar sal-Imnarja aħna nibdew nagħmlu ħafna laqat ma' NGOs differenti u kumitati ta' clubs biex norganizzaw on the day nkunu dak l-aħjar li nistgħu. Biss mbagħad l-aħħar 15 tinvolvi dawk l-affarijiet fiżiċi li aħna nibdew narmaw hawnhekk l-stands biex on the day kulħadd ikun preparat. Il-ġimgħa tard wara nofsinhar issir it-tiġrija tradizzjonali taż-żwiemel u l-ħmier fit-triq it-tiġrija qrib is-Saqqajja fir-Rabat. Fit-tmiem it-tiġrija r-rebbieħa jirċievu trofew. L-Imnarja hija maqjusa bħala waħda mill-eqdem festi li jiġu ċelebrat fuq il-Gżejjer Maltin. Dan hekk kif din il-festa li tikkommemora lil San Pietru u San Pawl di tiġi ċelebrata minn żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan madwar l-1854.